Min jaf kieku konna aħna flok xmum Pietru, x'konna nagħmlu, konna nisimgħux minn Ġesu jew le, ma ninsewx li Pietru kien sajjied bħala professjoni tiegħu kien sajjied u minn kif nafu fil-Vanġelu kien sajjied illi ma konx tpoġġilu dubbina fuq imnieħru, kien xi ħadd li ma tantx tista' tmerjeħ. Il-Vanġelu jurina kemm kien wieqaf, kemm kien fuq tiegħu Pietru. U allura meta dan jagħmel lejl jistat u kif tafu intom is-sajt isir mal-lejl mod speċjali fadira. Jagħmel lejl jistat, ma jaqbad xejn. Imbagħad Ġesu jitolbu biex jitla' fuq id-dajsa tiegħu jipprietka, jiġifieri nikkalkulaw li għaddew xi siegħu sagħtejn. Immaġinaw, forsi kienet l-10 ta' filgħodu l-11 ta' filgħodu. U sa x'ħin jerġa' jarma biex imur jistat għax Ġesu qallu mur stat issa. Aqdef il-barra fil-font issa u tfa' xbik tiegħek għas-sajd. Immaġinaw dan ma nofsinhar jerġa' joħroġ biex jistat. Min jara ħireġ f'nofsinhar jistat jgħid dan maħniex, dan miġnun. Min jaf x'kont nagħmel jien kieku jew int kieku Ġesu jiġi jitlobna xi ħaġa jew jistaqsina xi ħaġa li ma tagħmilx sens. Jekk konniex nagħmlu bħal Pietru, nidħlu f'din l-avventura tal-fiduċja f'Ġesu, tal-fidi. Jew inkella konniex nimxu fuq il-konvinzjonijiet, ir-raġuni u l-esperjenza tagħna. Aħna mhux is-soltu noħorġu nistadu f'nofsinhar. L-għadira tal-Galilija fl-esperjenza tagħna tallimna illi bil-lejl jinqabad il-ħut imma fid-dawl ma jinqabadx ħut. Issa int qed tgħidilna biex noħorġu nistadu binar fid-dawl. X'se nagħmlu? U Pietru jallimna dak il-ftit ġenn li għandna bżonn biex nemnu. Pietru jazzarda, Pietru jmur lilien mir-raġuni tiegħu, mill-loġika tiegħu, minn dak li s-soltu jaħseb, minn dak li s-soltu jagħmel, mill-konvinzjonijiet tiegħu u jitfa' ix-xbik tiegħu għas-sajt. Imma Pietru jagħmel dan fuq il-kelma ta' Ġesu. Jgħidlu fuq il-kelma tiegħek nitfa' xbiek. Kemm għandna bżonn nisimgħu il-kelma ta' Ġesu. Kemm hi importanti l-kelma ta' Ġesu f'ħajjitna. Kemm tista' tagħtina din il-kelma dak li r-raġuni tagħna, l-loġika tagħna, l-kalkoli tagħna, l-impenn tagħna, l-ħidma tagħna, l-istink kontinwu tagħna ma jagħtiniex. Meta aħna nafdaw ftejt fuq din il-kelma. Ħanidilkom daqsxejn ta' storja. Anna Freud, it-tifla ta' Freud, ma nafx hekk qatt smajtu bi Freud. Freud huwa dak li beda li vvinta l-psikoloġija. It-tifla tiegħu kellha tifel ta' 3 snin u kien jibża jorqod waħdu bil-lejl. Allura kien irid lila bid-dawl jixel sa x'ħin jorqod takkumpanjah. U dejn Anna Freud marret fejn missiera u qaltlu jien kemm se ndum nakkumpanja lil dan it-tifel ta' 3 snin għax waħdu mhux kapaċi jorqod. Tini parir se nagħmel. U missiera qalilha itfi d-dawl u qbad titlaq fil-kamra tiegħu, fil-kamra tiegħek. Ħalli jirreaġixxi jibki jgħajjad kemm irid. U dejn Anna Freud anki jekk qalba jnafset marret fejn it-tifel tagħha u qaltlu ibni. Qaltlu jien issa llum mhux se norqod ħdejk, mhux se noqgħod ħdejk, mhux se nħallu d-dawl jixel. Qaltlu llum se mmur norqod fil-kamra ħdejn missierek. U dan it-tifel semewha lill-ommu qalilha ma Alla tista' tmur, tista' titfi d-dawl, imma ibqa' kellemni. Ibqa' kellemni. Ara kemm sabiħa. Il-kelma għandna bżonna il-kelma tfisser preżenza. Kemm inħossuna weħedna. Kemm ngħixu momenti ta' solitudni, anki min hu miżżewweġ u min għandu min iħobbu u min hu mdawwar anki forsi baħwa, forsi b'ġenituri jew forsi buliet jew nepputiet li jħobbuh, imma jkollna momenti qawwija ta' solitudni. Meta nkunu żgħar, biżżejjed il-preżenza tal-adulti ta' missierek, ta' ommok, ta' tziju tzija, kuġin jew kuġina li sserraħ rasek bihom. Imma meta nikbru x'jiġrilna?
lanqas nibqgħu nafdaw fl-adulti għax nafu li llum jew għada il-kelma li nisimgħu tal-adult se titħaq bina b'xi mod. Xi darba jew oħra billi aħna limitati, aħna bnedmin dgħajfejn, se jiġri li se ningidmu xi darba jew oħra. Allura nispiċċaw nafdaw biss fina nfusna u għaw l-gwaj il-kbir bħal Pietru. Jien is-soltu noħroġ nistat filgħodu mal-lejl. Jien is-soltu ma noħroġ nistat fid-dawl. Min jaf sejdu dawk ta' madwari, is-sajjieda l-oħra sħabi meta jarawni ħireġ binar u nibdew nirraġunaw bil-konvinzjonijiet u bil-loġika u bir-raġuni tagħna biss għax ma nibqgħux nafdaw laqqas f'kelma ta' adult. U għaw allura joħroġ il-bżonn tal-kelma ta' Ġesu. Kemm għandna bżonn il-kelma ta' Ġesu. Hija l-kelma ta' Ġesu li tagħtina dawl fuq il-ġrajiet tal-ħajja tagħna. Hija l-kelma ta' Ġesu li tgħidlek pereżempju kemm għandek taħdem biex inti mhux biss iġġib il-ħobżna ta' kuljum id-dar, imma wkoll tkun preżenti għal mara tiegħek, għat-tfal tiegħek. Hija l-kelma ta' Ġesu li lilek tagħtik dawl kif trabbi lil uliedek, kif tkun missier u om illi verament attent u attenta għal bżonnijiet ta' tfal tiegħek. Hija l-kelma ta' Ġesu li tgħinek toqrob jew titbiet mill-ġenituri tiegħek, anki jekk huma anzjani. Hija l-kelma ta' Ġesu li tgħin lili inkun fair u ġust f'kuntratti, f'business. Hija l-kelma ta' Ġesu li tgħin lili ma nitradixxix lil ħbieb tiegħi għal forsi interessi personali. Hija l-kelma ta' Ġesu li tagħti dawl fuq il-ħajja fuq l-istorja tagħna. Hija l-kelma ta' Ġesu li timlilna id-dajsa bil-ħowt. Il-kelma ta' Ġesu. Għandna bżonna l-kelma ta' Ġesu. Pietru kellu bżonna l-kelma ta' Ġesu biex wara lejl jistat mingħajr ma qabad xejn jimla d-dajsa tant li kellu jsejjaħ sajjieda oħra biex b'dajsa oħra jiġu ħalli jabbu huma wkoll it-tabija tal-qabda ħut tas-sajda kbira li kien għamel. Il-parroċċa għal dan is-servi. Il-parroċċa hija dik id-dajsa illi fuqha kien hemm Pietru illi joħroġ jistat Pietru biex jipprova jaqbad il-ħut. Taqbad il-ħut ifisser tgħin lin-nies iqumu fuq saqajhom, tgħin lin-nies jgħixu biex aħna wara li nisimgħu l-kelma t'Alla il-ħajja tagħna ta' kull wieħed u kull waħda minna tkun mimlija. Il-Vanġelu jispiċċa b'dan il-mod sabiħ. Ejja warajja u millum il-qudiem int tkun taqbad in-nies, tistata għan-nies u taqbad in-nies. Tistata għan-nies u taqbad in-nies ma jfissirx tiġbor ħafna biex ikollok ħafna le mhux hekk. L-iskop tal-parroċċa, l-iskop tas-saċerdoti li qegħdin hawnhekk jikkonċelebraw miegħi dalgħodu mhux li jkollna ħafna nies, mhux dak l-iskop. L-iskop hu li nerfgħu lin-nies, li ngħinu lil bniedem iqum fuq saqajh, li ngħinu lil bniedem isalva, imma mhux biss wara din il-ħajja, imma mill-lum jgħix il-ħajja fil-milja tagħha, jgħix kuntent il-lum. Il-Lowt kellhom idea tal-baħar illi forsi aħna ma tantx għandna llum. Il-baħar għall-Lut tafu x'kien ifisser? Kien ifisser il-mewt. Il-baħar għall-Lut kien sinjal tal-mewt. U din minn fejn ġejja? Din ġejja minħabba l-istorja tagħhom. Il-baħar kien il-qerda il-mewt tal-poplu Eġizzjan, tas-soldati Eġizzjani li ġrew warajhom biex jerġgħu jaqbduhom. Niftakruha l-istorja ta' Mosè. U l-baħar jerġa' jingħalaq u jsir il-baħar iċ-ċimiterju ta' dawn il-ħafna soldati Eġizzjani li ġrew wara l-Lowt. Allura l-baħar għall-Lowt kien dejjem sinjal ta' mewt. U meta Ġesu jgħid nagħmlek sajjied tal-bnedmejn, jiġifieri inti ssir wieħed minn dawk li terfa' n-nies bil-baħar, qiegħed jgħidlu int tkun wieħed minn dawk li tagħti l-ħajja mill-ġdejd lill-bnedmin. Int tkun wieħed minn dawk li tgħin lill-bnedmin jgħixu l-ħajja tagħhom, il-ħajja tagħna fil-milja tagħha. U dan hu l-iskop tal-parroċċa
li tgħinna ngħixu l-ħajja tagħna fil-milja tagħha. Inkunu kuntenti b'dak li aħna bil-ħajja tagħna. Il-mulej jagħtina li aħna wkoll nilqgħu il-kelma tiegħu li ssalvana bħal Marija. Il-mara ta' smieħ, il-mara tal-kelma, il-mara li fid-dar tagħha tilqa' il-kelma ta' Alla.